Il-Fond tal-Kawżi Ġusti ta' għotja ta' 40,000 euro lil Malta Community Chest Fund li tul dawn iż-żminijiet ma wafqitx tirċievi talbiet tas-servizzi tagħha. Din id-donazzjoni ġiet preżentata lill President ta' Malta George Vella mill-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna. Il-President George Vella stqarr li dawn l-għotjiet huma importanti ħafna meta wieħed jikkonsidra li l-Malta Community Chest Fund kontinwament tagħti l-flus lil persuni li jeħtieġu għajnuna speċjalment fuq mart. Jiena apprezzajt ħafna il-fatt li din saret propju f'da żminijiet doppju fis-sens li mhux biss meta kif qed ngħid it-talbiet jibqgħu għaddej regolari imma anke meta għaddej minn żmien diffiċli f'pajjiżna. U dana qed ngħidu hekk għaliex jirrifletti fuq il-possibilità li kien hemm qabel li llum taqset ħafna ta' donazzjonijiet mill-pubbliku ġenerali. Il-Ministru Scicluna faħħar l-inizjattiva għajta waħda li bl-involviment tal-artisti lokali qed jinġabru flus bris il-Malta Community Chest Fund b'sensiela ta' kunċerti u ħeġġeġ biex in-nies jibqgħu ġenerużi. Tagħti eżempju lil kull min kien jagħti lill-Community Chest Fund biex ikompli jagħti u jżid mal-għotjiet tiegħu għaliex il-bżonnijiet baqgħu għaddejjin. Anzi, fi żmien diffiċli bħal dawn, il-bżonnijiet jiżdiedu wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.